Kif kien mistenni l-gazzetti lokali ta' tnejn kienu ddominati bir-rebħa tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali. Bażla ta' ritratti u titli differenti il-messaġġ kien wieħed li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali bl-akbar mandat elettorali minn l-indipendenza l-hawn. Dik tas-26 ta' Marzu hija t-tielet rebħa Laburista konsekuttiva. Fil-fatt dan kien it-titlu tal-faċċata tal-Gazzetta l-Orizzont li ffokat ukoll dwar il-persentaġġi li kisbu l-partiti fl-elezzjoni. F'artiklu fuq ġewwa ta' din il-gazzetta semmew ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet kbar li kien hemm quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn intqal li din kienet rebħa storika għall Partit Laburista fejn rebaħ minn distretti minn 13. Il-Gazzetta Times of Malta għażlet it-titlu Labour Cruises to Record Victory fejn spjegat li l-elettorat ta' mandat b'saħħtu lil Robert Abela biex imexxi lil pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Il-faċċata tal-Gazzetta wkoll qalet li permezz ta' messaġġ fuq l-istazzjon tiegħu Bernard Grech insista li jrid iżomm postu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. B'ritratt ta' Robert Abela jsellem il-Gallerija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Gazzetta The Malta Independent għażlet it-titlu Robert Abela Takes Labour to New Heights. Ġew irrappurtati wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet li kien hawn madwar pajjiżna. Intant f'artiklu bit-titlu Cut the Crap Bernard Grech Has to Go, Xavier Balzan sostna l-Partit Nazzjonalista huwa mmexxi minn grupp ta' nies bla esperjenza u huwa spjega li l-Partit Nazzjonalista wettaq żbalji kardinali li spiċċat gerbeb saqajh. Fl-artiklu tiegħu Balzan sostna kif l-irtirar f'daqqa ta' 4 deputati ħalla ħofra kbira ġewwa l-Partit Nazzjonalista u għamel ħsara lil dik is-supposta għaqda li sejjaħ Bernard Grech. Ma tistax tmur għall-gwerra meta 4 mis-soldati tiegħek qed jieqfu sostna Balzan. Il-faċċata tal-Gazzetta illum ta' tħarsa qasira b'artikli u ritratti lejn il-ġurnata tal-Ħadd, il-jum ta' tielet rebħa konsekuttiva għall-Partit Laburista. Fl-analiżi tiegħu l-editur Albert Gauci Cunningham stqar li l-Partit Laburista dejjem baqa' qrib in-nies u li għal diversi drabi kien amministratur ekonomiku tajjeb. L-editur għamel referenza għal kif il-Partit Laburista dejjem irnexxielu jirriġenera lilu nnifsu filwaqt li bena ħafna pontijiet ma' setturi kruċjali. Labour hat-trick for Abela qalet il-Malta Today b'ritratt sabiħ tal-Prim Ministru fil-faċċata. It-titlu kien referenza lejn il-kobor ta' dak miksub minkejja li kien hemm turnout baxx. Il-Gazzetta N-Nazzjon irrappurtat billi qalet li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali.